Il-Partit Nazzjonalista għandu fiduċja fit-talent tal-poplu Malti, għalhekk fil-waqt li se jerġa' jorganizza l-konkors Kanzunetta Indipendenza fuq il-Fosos tal-Furjana, din is-sena se jorganizza wkoll konkors għal tfal u żgħażagħ bl-isem KKI Junior. Dan il-konkors se jiftaħ il-Festi tal-Indipendenza fis-16 ta' Settembru li ġej u fih se jieħdu sem kantanti ta' bejn 8 u 15-il sena. Dwar din l-inizjattiva ġdida dan l-istazzjon tkellem ma' chairperson tal-konkors Kanzunetta Indipendenza Claudette Buttigieg. Għanna l-konkors Kanzunetta Indipendenza marbut mal-programm Indifest u dak għaddej biex najdu hekk fil-linja tiegħu. Imbagħad għandna l-konkors ta' tfal li jismu KKI Junior, miftuħ għal tfal ta' bejn 8 u 15-il sena, saru l-auditions, intażlu l-finalisti u jkolli ngħid illi għandna talent straordinarju. Tfal u żgħażagħ talent li huwa inkredibbli. Allura verament kontenta li ħadniha din id-deċiżjoni bħala partit li niftħu tieqa oħra għal dan il-konkors. Dan l-istazzjon tkellem ukoll mal-producer u preżentatriċi tal-programm Indifest li jagħti prominenza lil kantanti, kompożituri u awturi tal-konkors Kanzunetta Indipendenza. Huma spjegaw li dan il-programm li jixxandar kull nhar ta' ħamis fuq Net Television qed jagħti spazju lil kantanti ġodda u kantanti stabiliti biex isaħħu t-talent tagħhom. Il-producer tal-programm Indifest Fredrik Zamit. Il-programm li qed nipproduċu fuq Net Television qegħdin insemmaw il-kanzunetti minn qabel, ġifieri għal 3 xhur sħaħ, ġifieri kull min qed jipparteċipa fil-konkors Kanzunetta Indipendenza u għadda għas-semifinali għax dik hija l-fażi li qegħdin fiha bħalissa, għandu 3 xhur exposure ekstra fuq it-television. Il-preżentatriċi Marbek Spiteri. Għandna żewġ kategoriji, il-kategorija tal-kantanti stabiliti u il-kategorija tal-kantanti il-ġodda. U din hija sabiħa għaliex dan huwa konkors li dejjem ta' opportunità lil dak it-talent ġdid li forsi s'issa ma kien hemm ħadd li skopra it-talent tiegħu. Dawn il-kantanti ġodda jingħataw din l-opportunità li mbagħad isiru jafuhom kompożituri u awturi ġodda li tuhom il-kanzunetti u jikkompetu f'aktar festivals. Infatti dan huwa kumment komuni illi grazzi għal dan il-festival qed ikollhom ħafna opportunitajiet. Fil-11 ta' Settembru se jsir l-aħħar programm ta' Indifest li fih jintażlu 23 finalist li mbagħad jieħdu sem fil-konkors Kanzunetta Indipendenza li se jsir fit-18 ta' Settembru fuq il-Fosos tal-Furjana. Fl-aħħar programm minn 30 semifinalist fil-kategorija ta' kantanti stabiliti se jitħabbru 20 finalist u mis-7 semifinalisti fil-kategorija ta' kantanti ġodda se jitħabbru 3 finalisti.